Il-Vanġelu tal-ħames ħadd tal-Għid se jerġa' joħodna fiċ-ċenaklu waqt l-aħħar ċena. Ġesu jagħmel żewġ stqarrijiet kbar ħafna fuqu, żewġ stqarrijiet illi jmissu lilna fil-qalba tal-ħajja nisranija. Ejjew nisimgħu se jgħidilna Kristu Rxoxt dan il-ħadd. Insellmilkom u nistedinkom għal 234 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. Mela rġajna fiċ-ċenaklu, xena kuntest drammatiku ta' Ġesu illi qed ikellem lill-apostli tiegħu b'solennità kbira għall-aħħar darba ftit sigħat qabel l-għotja sħiħa tiegħu fuq is-salib. Fil-mument joħroġ Ġuda miċ-ċenaklu u Ġesu jagħmel l-ewwel stqarrija kbira u jgħid issa Alla se jiġi glorifikat, issa bin il-bniedem se jiġi msebbaħ glorifikat minn Alla nnifsu. Alla se jiġi glorifikat fis-salib ta' Ġesu. Is-salib ta' Ġesu għal San Ġwan mhux xi ħaġa illi tumiljaħ imma hija l-glorja tiegħu. Ġesu jigglorifika lil Alla l-Missier permezz tas-salib għax is-salib huwa l-ikbar u l-isbaħ espressjoni tal-ubbidjenza tiegħu lejn ir-rieda t'Alla. Mhux biss huwa l-ikbar u l-isbaħ espressjoni tal-imħabba tiegħu lejn Alla l-Missier u tal-imħabba tiegħu lejn il-bnedmin kollha li jilqgħuh. Ġesu jiġi glorifikat minn Alla il-Missier. Is-salib huwa l-glorja ta' Ġesu. Is-salib huwa s-sabħ ta' Ġesu. Mis-salib tiddi l-qawwa tremenda tal-imħabba ta' Ġesu għalina l-bnedmin. U propju f'dan il-kuntest li Ġesu jinvolvi anki lilna meta bit-tieni stqarrija jgħid jien nagħtikom kmandament ġdid li tħobbu lil xulxin bħalma ħabbejtkom jien. U jżid minn dan jarfukom li intom tiegħi meta intom tħobbu lil xulxin. Ġesu isieħeb lilna fil-glorja tiegħu. Aħna nagħtu glorja lil Alla l-Missier meta bħal Ġesu nidħlu fil-misteru tal-ubbidjenza tiegħu. Ubbidjenza li twassalna li bħalu inħobbu mingħajr kundizzjoni, anzi inħobbu bħalu. Din hija l-glorja tagħna insara mhumiex l-affarijiet superfiċjali jew esterjuri, imma l-glorja tagħna huwa meta nitlaqmu fl-imħabba ta' Ġesu. U dan ikun l-isbaħ u l-ikbar sinjal li aħna l-insara nistgħu nagħtu lill-bnedmin fid-dinja tal-lum. Jalla nagħtu glorja sinċira lill-Missier bħal Ġesu u f'isem Ġesu u bil-qawwa ta' Ġesu. Insellmilkom u l-mulej jagħtikom is-sliem tiegħu.